Ir-Rużarju Mqaddes għas-Saċerdoti. Il-Misteri tad-Dawl. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesenna u qaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, il-Magħmudija ta' Ġesu. Ġesu niżel fl-ilma biex jiġi mammet minn Ġwanni u laqa l-isfida tal-Missier u kien jaf li se jkollu jsofri minn flokna u li s-sofferenzi tiegħu se jwasslu għal maħfra tad-dnubiet u kien jaf li kien re imma t-tron tiegħu kien se jkun is-salib. Nitolbu sabiex is-saċerdoti tagħna jimitaw l-umiltà tal-mulej waqt il-qadi tad-dmirijiet tagħhom ta' saċerdoti billi jaċċettaw l-isfidi li Alla jibatilhom. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema għadha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid. Isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl,
it-tieġ ta' Kana. L-ewwel miraklu ta' Ġesu sar possibbli minħabba l-imħabba soda u l-fidi ta' Marija f'bina Ġesu. Omu lej, għati grazzja lis-saċerdoti biex jiżviluppaw imħabba dejjem akbar lejn Marija. Ejn lis-saċerdoti ġodda jarfu li jistgħu jsibu l-qawwa tagħhom f'Marija fil-waqt li jagħmlu kull ma jgħidilhom Ġesu. Marija hija l-għalliema tagħna u dejjem tmexxina lejbina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema għadha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, isteħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, ix-xandir tas-saltna. Kristu ġie biex iġib il-paċi u l-maħfra lill-bnedmin. Omu lej, birek lis-saċerdoti tagħna fil-waqt li jgħallmu il-messaġġ ta' Ġesu, jagħmdu, jaħfru dnubiet u jikkonsagraw l-Ewkaristija mbierka permezz tal-Ispirtu Santu. Ħajkollhom tiġdid kontinwu tal-ħajja tagħhom, intenzjonat għal unjoni iżjed perfetta ma' Kristu, it-triq, il-verità u l-ħajja. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema għadha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, isteħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawl, it-trasfigurazzjoni. Ġesu iwassal id-dixxipli tiegħu fuq muntanja għolja fejn it-trasfigura lilu nnifsu qudiemhom. Pietru jixtieq li tlettinet jinbnew għal Ġesu u għaż-żewġ persuni li jakkumpanjawh sabiex kulħadd ikun jista' jasal jarhom. Omulej, għati lis-saċerdoti qlub li huma miftuħa għal qawwa trasfigurattiva tal-grazzja tiegħek f'kull ċelebrazzjoni tal-Quddisa. Ħajkunu l-preżenza reali tiegħek fl-Ewkaristija u x-xandir tal-kelma tiegħek li jispirawhom biex jgħixu ħajja ta' servizz fidil lejk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna ġnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla,
itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, it-twaqqif tal-Ewkaristija u tas-saċerdozju. Jiena il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Ma jistax ikun hemm Ewkaristija mingħajr is-saċerdozju. L-istess kif ma jistax ikun hemm is-saċerdozju mingħajr l-Ewkaristija. Kristu qal: Jien inkun magħkom dejjem sal-aħħar tad-dinja. Huwa hemm f'kull tabernaklu tad-dinja Kattolika. Omulej, għaw il-fidi tas-saċerdoti biex huma dejjem jemnu li inti verament preżenti fl-Ewkaristija mqazza. Omulej, għejn lis-saċerdoti tagħna biex jiċċelebraw il-quddiesa fi spirtu ta' talb, sabiex il-qalb tagħhom tinġibed dejjem aktar qrib tiegħek, u għamel li l-ħin tal-adorazzjoni tagħhom iġeddet u jerfa' l-ispirtu tagħhom. Imla lis-saċerdoti tiegħek bil-erf biex huma jarfu jiggwidawna ħalli ngħinu lill-oħrajn. Għenna l-koll biex nimitaw lil Kristu fis-servizz tiegħu lejn il-bnedmin, għaliex aħna l-koll niffurmaw il-ġisem mistiku tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema għadha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġisu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġisu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġisu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġisu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġisu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġisu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Skont il-fema tal-Papa għal bżonnijiet u l-protezzjoni tiegħu. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġisu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, mod speċjali għall-erwieħ saċerdotali. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Latanija għas-saċerdoti. Nitolbu għal-Papa. Imlieħ bil-kuraġġ u l-grazzja mulej. Għal-kardinali, l-arċisqfijiet u l-isqfijiet. Għatihom qalb ta' rajja mulej.
Għas-saċerdoti djoċeżani, imlijom bl-Ispirtu tiegħek mulej. għas-saċerdoti fiħdan l-ordnijiet reliġjużi, Ipperfezzjona s-sejħa tagħhom mulej. għas-saċerdoti li jinsabu morda, Fejjaqhom mulej. għas-saċerdoti li jinsabu fil-periklu, Eħlishom mulej. għas-saċerdoti li huma dgħajfa, Qawwihom mulej. għas-saċerdoti li huma foqra, Serraħhom mulej. għas-saċerdoti li tilfu l-ħeġġa, Ġeddidhom mulej. għas-saċerdoti li jinsabu mnikta, Farraġhom mulej. għas-saċerdoti li jinsabu nkwetati, Għatihom il-paċi mulej. għas-saċerdoti li huma anzjani, Assistihom mulej. għas-saċerdoti li jinsabu weħedhom, Akkumpanjhom mulej. għas-saċerdoti missjonarji, Ipproteġihom mulej. għas-saċerdoti predikaturi, Dawwalhom mulej. għas-saċerdoti li jigwidaw l-erwieħ, Ħarriġhom mulej. għas-saċerdoti u reliġjużi li mietu, Wassalhom għall-glorja mulej. għas-saċerdoti kollha, Għatihom l-erf u t-tarif tiegħek. għas-saċerdoti kollha, Għatihom il-fema u l-kunsill tiegħek. għas-saċerdoti kollha, Għatihom reverenza u qima lejk. għas-saċerdoti kollha, Għatihom il-paċenzja u l-imħabba. għas-saċerdoti kollha, Għatihom l-ubbidjenza u l-ħniena. għas-saċerdoti kollha, Għatihom żelu dejjem iħeġġeġ għall-erwieħ. għas-saċerdoti kollha, Għatihom il-virtujiet tal-fidi, tat-tama u tal-imħabba. għas-saċerdoti kollha, Għatihom imħabba dejjem qawwija lejn l-Ewkaristija. għas-saċerdoti kollha, Għatihom lealtà lejn il-Papa u l-isqfijiet faqda miegħu. għas-saċerdoti kollha, Għatihom rispett lejn il-ħajja u d-dinjità umana. għas-saċerdoti kollha, Għatihom integrità u ġustizzja. għas-saċerdoti kollha, Għatihom umiltà u ġenerożità. għas-saċerdoti kollha, Għatihom qawwa fil-qadi ta' dmirijietom. għas-saċerdoti kollha, Għatihom il-paċi fis-sofferenzi tagħhom. għas-saċerdoti kollha, Għatihom imħabba kbira lejn it-Trinità. għas-saċerdoti kollha, Għatihom imħabba kbira lejn Marija Omm Alla u ommhom. għas-saċerdoti kollha, Għamel li jkunu id-dawl ta' Kristu. għas-saċerdoti kollha, Għamel li jkunu il-melħ tal-art. għas-saċerdoti kollha, Għamel li jipprattikaw is-sagrifiċċju u ċ-ċaħda tagħhom infushom. għas-saċerdoti kollha, Għamel li jkunu qaddisa f'ġisimhom, f'moħħhom u fl-ispirtu. għas-saċerdoti kollha, Għamel li jkunu nies ta' talb. għas-saċerdoti kollha, Ħatiddi fihom il-fidi. għas-saċerdoti kollha, Ħajħabirku dejjem għas-salvazzjoni ta' ruħna. għas-saċerdoti kollha, Għamel li jkunu fidili lejn il-vokazzjoni saċerdotali tagħhom. għas-saċerdoti kollha, Ħajbirku u jfejqu bl-idejn qaddisa tagħhom. għas-saċerdoti kollha, Ħajkunu dejjem imħeġġa bimħabba lejk. għas-saċerdoti kollha, Għamel li kull pass li jagħmlu ikun għall-glorja t'Alla. għas-saċerdoti kollha, Għamel li l-Ispirtu Santu jimlihom u jagħtihom id-doni tiegħu b'abbundanza. Ħaruf t'Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. aħfridna nitolbuk mulej, Ħaruf t'Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf t'Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Omm Alla. biex ikun jistħoq lilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Missier, Iben u Spiritu Santu, isma' t-talb li qed noffru għas-saċerdoti tagħna. Għamel li jarfu b'mod ċar il-ħidma li int qed issejħilhom għalija. Għatihom kull grazzja biex iwieġbu għas-sejħa tiegħek b'kuraġġ, b'imħabba u b'dedikazzjoni dejjema għar-rieda tiegħek. Aħna nitolbu dan bl-interċessjoni ta' Marija, l-Omm maħbuba tiegħek u tagħhom. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.